Matul tmiem din il-ġimgħa tellet l-14 edizzjoni tal-Birgu Fest. Il-qofol intlaħaq is-sibt filgħaxija permezz ta' mixela mat-toroq pittoreski tal-Belt rebbieħa. Tar fil-beraħ, ġifri għamel id-dawl fid-dar tiegħu għaw kollu xemat. Sar ħafna ambjent tajjeb tar-riċiklant mill-fliexken kollha xemat. Ma' żmien diversi ġirbin ħarġu mill-Birgu u xterdu mal-Gżejjer Maltin, imma attività bħal din terġa' tlaqqahom flimkien. Il-Birgu huwa pajjiżi, għalkemm ma noqgħodġew fih. Twilittaw, iżżewwixtaw, kelli tfalaw kollox hawn. U plastek post nadif, sabiħ, jilqek żgħir. Għatfall, it-toroq mixewla biex xemaw matrazzjoni li ma tantx jiltaqgħu magħha. Ħarġa kulturali, fl-istess ħin it-tifel josserva atmosfera li qatt mara qabel. Maħniex li s-soltu niġu daw l-inħawi u bħala ħarġa. Il-kobor u l-professjonalità ta' din l-attività jixħduh kull min is-sibt irħiela lejn il-Birgu. Min sena sena dejjem iżidu, ġifieri jekk tiġi sena oħra se terġa' tara xi ħaġa żejda. Allura tgħid ħammur u nduru naqra. Seb l-idea sabiħ ħafna, isa xaħat qal jaħjar iktar minn festa li jkollhom hawnhekk stess.